Il-Partit Nazzjonalista kompla bl-isforzi tiegħu biex inaqqas il-mertu tal-aħbar storika ta' surplus li rreġistra pajjiżna. Faċli u populist ma kinux biżżejjed għal Busuttil li fil-Gażin Nazzjonalista f'Ħaddingli qal li l-aħbar ta' surplus wara 35 sena kienet devjazzjoni mill-Kungress tal-Partit Popolari Ewropew. M'hemm xi tip ta' ħadma. L-attakki fuq is-surplus ta' kważi 9 miljun euro komplow bid-deputat nazzjonalista Clyde Puli saħansitra jgħid li dan ir-riżultat iġelek tistħi. Dan surplus ta' Gvern Laburista, imma dan surplus illi tistħi bih, dan surplus illi mhux se tiddandan bih. Dan anke jekk l-istess partit kien ilu jwiegħed surplus kull sena mill-2008 l quddiem xi ħaġa li qatt ma seħħet. Tant kemm il-Partit Nazzjonalista qed jevita jitkellem kif il-Gvern irnexxielu jneħħi d-deficit f'Ħaddingli lil partitarji nazzjonalisti, Simon Busuttil għażel li jkellimhom fuq l-alka. Telqa kullum kien. Anki r-rekord ta' alka l-bira ħareġ press release u jgħid mill-baħar tela rekord ta' alka. In-negattività ta' Busuttil komplet billi attakka ħidmet il-Gvern foqsma li f'4 snin raw bidla drastika bħal qasam tas-saħħa, l-edukazzjoni, l-qasam tad-diżabilità u anzjani kif ukoll il-housing soċjali, proġett li x-xogħol fuqu diġà beda. Dan fil-waqt li temm jgħid li l-Partit Laburista huwa kopja tal-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Laburista huwa kopja tal-Partit Nazzjonalista imma huwa kopja falsa. Huwa kopja falsa u aħjar mill-oriġinal m'hemmx. Intant fi stqarrija l-Partit Laburista qal li Simon Busuttil ma jiflaħx jara l-pajjiżna jagħmel suċċess. Il-Partit Laburista qal li Simon Busuttil huwa fals meta jgħid li dan is-surplus kien ppjanat anke mill-Partit Nazzjonalista fil-Gvern qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, meta fl-istess nifs l-istess Busuttil kien jgħid li bil-Partit Laburista fil-Gvern pajjiżna ikollu bailout. L-istqarrija tal-Partit Laburista temmet tajt li kieku Simon Busuttil sema aktar minn dak li qalulu l-mexxejja barranin li attendew għall-laqgħa li seħħet f'pajjiżna tal-Partit Popolari Ewropew meta huma stess faħru dan is-surplus ma kienx jerġa' joħroġ ta' fals mal-poplu Malti wawċi.